129 uffiċjal isieħbu fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fl-ikbar ingaġġ li qatt sar f'dawn l-aħħar 20 sena. Dan kien ukoll jum storiku għall Protezzjoni Ċivili kif għall-ewwel darba r-reklutaġġ ta' 3 nisa f'din il-forza tal-ordni. Dorothy Samut, waħda minnhom, qalet li minkejja li hija mara xejn ma żammalura biex tagħmel dan ix-xogħol biex tgħin lin-nies. Bħala mara dejjem kien jogħġobni dat tip ta' xogħol u mal-ewwel ċans li ħarġu l-applications applikajt. Biex waslu għaċ-ċerimonja ta' tnejn kellhom reklutaġġ ta' 18-il ġimgħa fejn ingħataw taħriġ intensiv li fih esperjenzaw kull eventwalità li jistgħu ħabtu wiċċhom magħhom meta jiġu biex isalvaw ħajjet in-nies. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla qal li bħala parti mir-reklutaġġ l-uffiċjali l-ġodda esperjenzaw sitwazzjonijiet reali ta' każijiet li nqalgħu dan is-sajf. Iva użajnihom kemm il-darba r-rekluti, speċjalment meta kellna il-Misipit jaqbad u kellna appartament ġewwa San Pawl il-Baħar fejn kien hemm store u użajnhom ukoll f'Santa Marija fejn kellna bżonn numru kbir ta' human resources. Il-Ministeru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li apparti l-investiment li qed isir fil-protezzjoni ċivili, ix-xewqa li aktar nisa jissieħbu ma' din il-forza tal-ordni. U wkoll qegħdin nagħmlu l-istorja billi f'dar reklutaġġ hemm l-ewwel 3 nisa u nħeġġeġ li jkun hemm iktar nisa illi jersqu. Apparti l-riżorsi umani huwa importanti t-taħriġ. U allura kollox kombinat flimkien ħankunu qegħdin naċċertaw li fuq medda ta' snin il ġejjin nibnu protezzjoni ċivili li tħabbata mal-aqwa fl-Ewropa. Iċ-ċerimonja kienet ikkaratterizzata wkoll minn sorpriża meta wieħed mill-uffiċjali ġodda Ryan Church propona li s-sieħba tiegħu Tizzjana biex tiżżewġu, proposta li ntlaqet b'ċabċiba mill-uffiċjali u l-qraba preżenti. Tizzjana kienet importanti fil-ġurnata, sena importanti għalina kemm l-Iżrael nixtieq nistaqsi biex tiżżewġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.